li tinsab preparata sabiex toffri ekonomija b'saħħitha, ġustizzja ma' kulħadd u kwalità ta' ħajja aħjar. Lesti nkunu id-dawl tas-sewwa. Dak illi Simon Busuttil fil-mass meeting tal-ħadd iddeskrivih bħala it-torċa tal-onesta. Illi flimkien nerġaw nixalu it-torċa tal-onestà, nerġaw nixalu it-torċa tas-sewwa, nerġaw nixalu it-torċa illi turina il-futur ta' pajjiżna. Ejja ninaqdu flimkien nazzjonalisti, laburisti, Maltin, Awċin sabiex fit-3 ta' Ġunju nivvutaw għal pajjiżna. Fil-mass meeting ġewwa Taslima l-kap tal-Partit Nazzjonalista reġgħu wassal messaġġ qawwi indirizzat lejn dawk in-nazzjonalisti li sal-lum għadhom imweġġajn, lejn laburisti ġenwini u lejn dawk l-eluf li għadhom ma ddeċidewx ser jivvutaw fit-3 ta' Ġunju. Dan huwa l-mument fejn pajjiżkom qed isejħilkom, sostna Simon Busuttil. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ma naqas li jitkellem dwar l-iskandlu tal-kumpanija Sigrita Egrant u qal illi Muscat mhux jimpurtah mill-fatt li qed iħammeġ isem Malta. Hemm profiċari dwar Egrant imma l-mexxej laburista ma jinteressah minn xejn, sostna Simon Busuttil. Prim Ministru, jekk kien taħseb illi ser tixtri lil kulħadd qiegħed jarralek lilna m'intix ser tixtrina. We are not for sale. Simon Busuttil stqarr li huwa qatt mhu sejjer fil-korruzzjoni. Prim Ministru, jiena kburi illi nereq l-araq ta' ġbini għall-poplu Malti. Jiena kburi illi nereq l-araq ta' ġbini għall-pajjiżi. Imma jiena qatt mien ser nereq fil-korruzzjoni. Huwa saħaq illi n-nies mhux tabxejn iddisgustati u rrabjati bl-iskandli kollha ta' dan il-gvern. Ejja naraw illi din it-tama ġdida fl-aħħar 7 ijiem illi baqa inwasluha għar-realtà. Ejja naraw illi din it-tama ġdida illi ħloqna tamilna kburin illi aħna Maltin. Ejja naraw illi din it-tama ġdida twassalna għall-għażla illi għandna nagħmlu, l-għażla fuq naħa bejn it-triq korrotta ta' Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Kuiċ Kembri u fuq in-naħa l-oħra it-triq tas-sewwa, it-triq tal-onestà, it-triq tal-integrità, it-triq ta' pajjiżna, it-triq tal-poplu Malti u Awċi. L-għażla hija ċara, l-għażla qegħdin hawn għaliha, l-għażla se ngħiduha il-kol flimkien. Jiena, intom, aħna, il-kol flimkien ngħidu jiena nażel Malta. Mass meeting ġewwa Taslima illi ġibet eluf illi ħonqu Dingley Street u fost in-nies preżenti innotajna wkoll il-preżenza ta' diversi laburisti ġenwini illi jingħaqdu ma' din il-Forza Nazzjonali. Il-mixja tal-Forza Nazzjonali wara Taslima issa tkompli ġewwa Għawdex nhar it-tlieta li ġej għal mass meeting ieħor. Robert Cremona għal Net News minn Taslima.